Il-menopawza, minħabba fija nista' nitlef xaħam jew għax issaq biss ċertu weta ma nistax. U ħana rawa biċċa, qabel xejn, għalfejn għal ħafna nisa ikun diffiċli aktar li titlef ix-xaħam meta tkun fil-menopawza. Mela number one, il-bidliet changes fil-hormones. Iġifieri, ovvjament, meta inti tkun għaddejt minn dik il-change of life, naturalment, illi anka l-hormones tiegħek ħajinbidlu xi naqra u da sabu li jaffettwa anka inti kemm titlef xaħam u ma titlifx, number one. Ħafna nisa anka jnaqsu kemm jibdew jiċċaqalqu, jibdew normalment tipikament inaqsu mill-attività fiżika tagħhom, forsi anka l-mixi u hekk nibdew nitażnu xi naqra. Illi mhijiex effett dirett tal-menopawża ma qisu parti minn x'jagħmlu l-maġġoranza meta jaqbżu dik l-età. Hemm ukoll affarijiet bħal pereżempju dak li jedulu resistenza għall-insulina, jiġifieri meta inti tiekol ċertu karboidrati, ċertu carbohydrates, bħal pereżempju nsemmu aħna frott, aġin, patata, ross, u naturalment l-ar minnhom imbagħad ikun xi ħaġa tal-ħelu jew it-zokkor li nżidu mat-tej jew mal-kafè, ġismek kif jiddilja ma' dak it-zokkor jew karboidrati ma jibqax effiċjenti, ma jibqax b'saħħtu daqskemm ikun qabel. Dawn u fatturi oħra iwaslu biex apparentament once li inti tkun għaddejt mill-menopawża ħadbati ħafna iktar biex titlef ix-xaħam. Però x'nistgħu nagħmlu xejn? Inċedu, anzi, iktar minn qatt qabel, hemm bżonn li inti aktar tara daqsxejn x'inhu jiġri u x'mhuwiex jiġri. Filma sens. Mela pereżempju, tendenza oħra hija illi meta nibdew nikbru, nibdew nitilfu naqra mit-toning. Anka n-nisa, u speċjalment in-nisa laqgħet nitkellmu fuq il-menopawża. U meta aħna ħannaqsu t-toning, nistħajlek jekk inti ġilrajt il-videos tiegħi taf illi meta aħna nollu it-toning awtomatikament innaqsu x-xaħam. Tajjeb, allura x'jiġri d-darba? Jekk ħannaqsu t-toning, iċ-ċans li aħna nistorjaw ix-xaħam ħajżdied. Għax dik li qisha fabbrika li taħraqlek ix-xaħam, mhux ħatibqa' taħdem daqshekk tajba. Allura x'ħanamlu? Importanti ħafna illi aħna nibqgħu nitrenjaw, nibqgħu nżidu t-toning. Anka jekk qabel qatt ma konna nitrenjaw, anzi iktar u iktar. Jekk qatt ma trenjajt, issa l-aktar żmien importanti illi inti tibda tittonja. U kif? Mela, jiena nirrakkomanda ħafna sistema ta' nofsija, sura ta' nies, nofsija illi fiha mhux qed tektek bil-mobile, nofsija illi fiha qed tuża ġismek kollu. Għaliex? Għax jekk qed tuża ġismek kollu, qed tħaddem il-muscles kollha, qed ittihom x'jagħmlu, qed ittihom raġuni normalment ukoll biex tittonjhom, biex tkabbarhom ftit. M'intix sinjura ħad tiġi jisek xi bodybuilder raġel ta' għax ħafna min-nisa għandhom biss madwar 10%, 10% ta' testosteron li għandu raġel, allura il-potenzjal ta' ċertu kobor f'mara huwa limitatissimu. Rari tara mara li hija bodybuilder speċi u jekk tkun bodybuilder normalment dik tkun l-għażla tagħha u jekk tistaqsija ftit tgħidlek kemm tiekol, titrenja u forsi anke tagħmel affarijiet oħra biex waslet biex tkun bodybuilder. Jiġifieri hemm ħafna xogħol x'tagħmel u m'intix ħad tiġi bodybuilder biżball. Dak li nista' ngħidlek jiena ta' normalment dejjem xi eċċezzjoni l hemm u law, però jekk m'intix xi persuna diġà vera twila u vera miftuħa u vera muskulata, iċ-ċans li ssir isek bodybuilder huwa ċans żgħir. Naturalment, apparti training ta' nofsija, illi fih inti bħala mara ħad ifforma, mela ħajkollok forma isbaħ, ħad naqqas ix-xaħam, ħad tkun iktar tidher iktar in shape. Ħanużaw dik il-kelma, importanti ħafna x'tikol ukoll. Mela jekk kif semmejna meta naqbżu l-menopawża ħajkun hemm iktar diffikultà biex ġismek jiddilja mal-carbohydrates, mela iktar ħatoqgħod attenta kemm qed tiekol minn dawn il-carbohydrates u jekk tibda tidra ċertu drawiet, għax il-bidla wara kollox bid-drawiet ta' ħassir, bħal ngħidu aħna tieqa fiż-żiet it-sokkor mal-kafè, kont tieħu 3 kuċċarini imqart niżlu għal waħda. Jekk inti pereżempju mdorrija tieħu 5 frottiet, għax dejjem hekk tisma' forsi tniżlu għal 4. Tajjeb. Da naturalment jiddependi ħafna mill-bżonnijiet tiegħek personali. Allura dejjem hemm nutritionist u dietitians li jistgħu jgħinuna wkoll. Imma il-qofol huwa dan illi inqas ma tiċċaqlaq, inqas għandek bżonn karboidrati. Mela jekk inti konti 5 frottiet u issa qed tiċċaqlaq, ma dawk il-5 frottiet qed għandek bżonnhom. U forsi qed għandek bżonn xi ħaġa aktar magħhom ukoll. Però kif qed ngħidu f'dak il-każ imbagħad dak ikollok bżonn pjan ta' ikel personalizzat. Mela jekk inti għandek il-menopawża, huwa l-aktar żmien importanti illi taħdem. Mhux iż-żmien li inti toqgħod iktar bil-qiegħda, għax qisu
il-ġisem diġà dar xi ftit kontra l-fatt li inti tibqa' shape. Mela jekk inti ħadħallih literalment idur waħdu jagħmel il-kors tiegħu naturali, inti ħatitqawwa aktar, ħatħossu aktar mitluqa u ħatkun iktar bla saħħa issa li dħalt fil-menopawża. Kontrarjament, jekk iżid training, anke jekk qatt m'għamil training, speċjalment dawn in-nofsija, aħna nissuġġerixxu li jkun nofsija li tagħmlu ġo grupp għax ħad iltaqa' ma' nies illi huma nisa fil-maġġoranza bħalek u ħataqsmu pereżempju stejjer u affarijiet li intom għaddejjin minnhom kemm qabel u kemm wara training, allura ħajkun hemm dak is-sens isu ta' klabb, dak is-sens ta' għaqda. U apparti minn hekk, apparti training, illi inti tikkontrolla kemm ħadd ikol carbohydrates. U forsi jekk hemm bżonn jekk m'intix imdorrija li tieħu biżejjed laħam abjad, ħut, u forsi xi ftit laħam aħmar, kemm importanti li tikkunsidra żid dawk ukoll għax dawk ħajjejnu fil-maġġoranza biex jgħin lit-toning ukoll biex inti tibqa' shape. Allum ġebbittu tawwad biżejjed, però kien hemm bżonn l-għamla daqsxejn dettaljata, serraħ moħħok illi mhux il-menopawża hija l-problema, imma x'tagħmel inti ta' kuljum tista' tkun is-soluzzjoni jew il-problema. Fiex nista' ngħinek mandani u niltaqgħu.